Mir-reklutaġġ li jmiss ir-rekluti fil-korp tal-Pulizija se jingħataw taħriġ akkreditat mill-Università ta' Malta flimkien mal-Akkademja tal-Forzi Dixxiplinati. F'intervista ma' TVM News il-kap ta' taħriġ u żvilupp fl-Akkademja tal-Forzi Dixxiplinati l-Ispettur Valeri Mifsud spjegat il-kors li jaqgħad lezzjonijiet fil-klassi ma' taħriġ prattiku mill-ġbir tar-rapporti tax-xhieda sal-użu ta' tagħmir speċjalizzat biex tinġabar l-evidenza. Mir-reklutaġġ li ġej il-kors akkreditat se jkun akkreditat ukoll mill-Università ta' Malta flimkien mal-Akkademja tal-Forzi Dixxiplinati. U again b'mod prattiku u teoretiku u anki għal promozzjoni ta' spetturi ta' minn wieħed jgħid ukoll wara li jilħqu spetturi, l-ispetturi tagħna mbagħad għandhom l-obbligu li jerġgħu jagħmlu diploma mal-Università ta' Malta, diploma in policing fejn jibqa' għaddej ukoll taħriġ. Wara l-gradwazzjoni l-kontistabbli l-ġodda jitpoġġew taħt supervizjoni ta' surġenti jew kontistabbli ta' esperjenza. Matul is-sentejn ta' probation jiġu osservati u evalwati anki f'każijiet żgħar dwar kif jiġbru jippreservaw l-evidenza. Ir-reżultat ta' dan mbagħad jittieħed wara sentejn fejn huma jgħaddu jew ma jgħaddux mill-probation tagħhom u ovvjament ikunu jistgħu jieħdu inkrementi jew japplikaw għal xi skwadra oħra speċjalizzata. L-Ispettur Vella temet tisħaq li fuq ix-xena ta' rejat l-uffiċjali ma jistħarġux biss dwar kif jiġbru l-evidenza, iżda daqstant ieħor kif jipproteġuha għax minnha tistrieħ il-ġustizzja li trid issir dwar il-każ investigat.